Malti qabelkom ħalli Good evening, people, and this is Shooter! Welcome! Tajdlix li anke inti ħadibda żellaq il-klim bl-Inglis waqt il-program tagħna x'bħalissa hekk moda. Imma x'inhi? Ma m'intix qed tisma' dal-polemiċi kollha li qed jinqalgħu. Għaliex vera huwa ħafna mill-programmi li qed jiġu trasmessi fuq televiżjoni tagħna sma' nipprova ngħid kollox bil-Malti. Qed jispiċċaw jitkellmu bl-Ingliż. Issa da forsi tajjeb għax hawn ħafna barranin f'Malta u jibdew jifhmu ma wkoll. Imma dal-argument ma nafx jiena l-Ingilterra hemm ħafna Indjani. Allura x'jagħmlu? Il-BBC jibda jxandru bl-Indjan? Għajdli naqra. Good evening, this is the BBC News, welcome to... Però hija diffiċli. Sorry, dak ma kienx Indjan. Ma nafx kien. Però li hu żgur illi saret diffiċli ħafna illi wieħed jitkellem biss bil-Malti mingħajr ma jdaħħal kliem lemmulaw. U hemm liġijiet għal dawk li jaħdmu fit-televiżjoni, hemm liġijiet li forsi mhumiex daqshekk infurzati, imma suppost inti titkellem bil-Malti kif suppost miktub u mitkellem. Isma'hom! U aħna ma nistgħux ma nagħmlu xejn. U allura x'għamilna? Aħna bħala shooter, anka shooter, kif tittirranġa. Miratur. Insomma, aħna batna li t-teacher tagħna fit-toro. Ġat lifta. Ġara. Ġat lifta. Għax inti għallimt it-tajb. Għallim tagħna fit-toro. Fidejk. Grazzi, bħas-soltu jina ninsab f'raħal Malti, ir-raħal ta' Zabbar, u llum ħan insisti man-nies ħan nilab anke logħba biex naraw li jitkellmu kemm jifilħu bil-Malti. In-nejka li ntfajt fej tabella illi flok għamluha bil-Malti, għamluha bl-Ingliż. Keep clear, missa żommu għaw miftuħ. Ħan nagħmellek eżami żgħir. Jekk għal minuta sħiħa jirnexxielek titkellem miegħi bl-Ingliż, jiena ħantik żewġ biljetti biex tiġi tara d-Danussan l-aħħar show. Żommu li minuta titlaq issa. X'ismek? Martes. Leli. Int. Grezzju. Georgian. Kemm ilek miż-żewġa? Min xabba. X'kien xogħolok? Welder Ben. Welder. Kif welder bl-Ingliż? Kont naħdem it-tarzna. Aġenta. Ta' xiex? Tal-proprjetà. U f'liema proprjetà tispeċjalizza? Fid-djar. Il-garax dik il-karozza. Garax! Ma garax għandna kelmoħra bil-Malti. U x'jagħmel dar tajba minn dar ħażina, x'irid ikollha? Ma skont it-tip ta' ma kif tkun mibnija, il-ġebel li kollha, karatteristiċi Malti. U x'kont taħdem? Supermarket. Supermarket bl-Ingliż, senjura, hej. Qed iżomm, U x'inhu mal-passatempi tiegħek? Il-passatempi passiġġati fil-kampanja, il-baħar, nivvjaġġa. Naħseb li ħaqek. Sinjuri tuha ċabċipa broset, brava. U inti wkoll ħantik żewġ biljetti biex tiġi tara d-Danussan. Tajjeb, brava. Ħanajlek toqgħod taħseb fuqha diffiċli, Diffiċli, bħalma qisu diffiċli ħafna biex aħna l-Maltin u l-Awċin inġibu rwieħna sew fit-toroq Maltin. Imma aħna shooter naħsbu għal kollox u għandna lilu biex idaħħal ftit sens komun fit-toroq. Lil Horni, fidejk Horni. Jiena Honi, ħanurikom xrajna din il-ġimgħa ma jallati biss! Oj! Dan il-ġenju iddeċida li jissuq kontra triq. Sewwet l-aħħar darba, ir-regoli saru biż-gwida u mbagħad jagħmlu l-iżommara jridu tal-mistħija x'impurtaw minn tabelli fleġeġ u karozzi resqinleħ. Le! Dan spiċċa jissogra l-ħajja tan-nies, jikkawża paniku u jaħseb li t-testijiet ta' sewqan huma logħba. Jekk din mhux majjalata kbira, ma nafx irid ikun. Proset għalik, hej, inti rbaħt il-majjal tas-sena għax tal-ġimgħa qasu biżżejjed. Jiena Honi u dawk x'kienu l-majjallati ta' din il-ġimgħa tinsewx tibatuli iktar fuq WhatsApp. Jasra kemm tpaqpuni, għandi bżonn break. Proset Horni u jekk taraw xaġa wertit. Xaġa interessanti. Suguza. Suguza ma tiġi bil-Malti. Ibatu ilna fuq dan l-indirizz elettroniku jew kella
fuq dan il-telefon number. Prost, tajba, Telefon number tlift. Telefonu number, numru telefon. Telefoni. Isma, tix nilabbu logħba. Xiex. Ħanqot nistaqsik. Għandena għamlu bħat-teacher. Ħanqot nistaqsik fl-affarijiet u naraw daqi xej inti. X'jismek? Crisander. Deġa tlif ta' Crisander żgur mhux xi ħaġa malja Crisander. Ma jekk ismi, x'ngħidlek. Kemm għandek żmien? 47. 47. Vera diffiċli. X'taħdem? Jiena attur komiku fuq il-televizjoni Maltija. Fuq liema stazzjon? Fuq l-one. One. Ma one nisem. Imma x'għandu x'jaqsam bl-Ingliż. Xaf, araħi, ħana il-għax mullim, ħan nibdan kelmu bil-Malti pura nibdan kelmu.